L-istituzzjonijiet Maltin illum huma aktar b'saħħithom u indipendenti minn qatt qabel. Innota dan il-Prim Ministru Roberta Bela waqt li indirizza l-Konferenza Internazzjonali tal-Ombudsman bit-tema insostnu l-governanza tajba fi żminijiet ta' sfida li markat it-30 anniversarju mit-twaqqif ta' din l-istituzzjoni f'Malta. Dr. Bela rimarka kif il-proċessi ta' skrutinju u konsultazzjoni li daħħal dan il-Gvern fil-ħatriet kostituzzjonali u fit-tfassil tal-liġijiet huma xhieda ċara ta' demokrazija li kibret aktar b'saħħitha. Il-Prim Ministru refera l-numru ta' miżuri konkreti li ħal-Gvern biex isaħħaħ il-pedamenti ta' governanza tajba fosthom aktar trasparenza fil-ħatriet pubbliċi, it-tisħiħ tal-indipendenza tal-ġudikatura b'sistema ta' ħatriet u promozzjonijiet ibbażati fuq il-mertu biex il-ġudikatura żdiedet b'40% fuq 3 snin u l-introduzzjoni ta' mekkaniżmi ġodda li nsaħħu l-obbligu ta' rendikont pubbliku inkluż fil-ħajja pubblika. U tenna li riformi li twettqu fl-aħħar snin ġew rikonoxxuti mill-istituzzjonijiet Ewropej fosthom il-Kummissjoni Venezja tal-Kunsill tal-Ewropa li bħalissa qed jitmexxa minn pajjiżna. Dr. Bela afferma li l-Gvern għażel li adotta triq definita mill-kontinwità istituzzjonali, it-tissieħ ta' saltna ta' dritt u l-konvinzjoni li trasparenza il aktar forma b'saħħitha ta' tmexxija. Il-Prim Ministru enfasizza wkoll li l-Gvern ħares lejn ir-riforma mhux bħala pis fuq l-Istat, iżda bħala mezz biex jassigura li l-governanza tibqa' trasparenti, effettiva u qrib in-nies biex jinqdew bl-aħjar mod.